Insellem minn kulħadd, Chelsea 6, Everton xejn. Ovvjament, ferħan bil-prestazzjoni, speċjalment fejn tħoll l-attakk, imma qabel ma nitkellem naqa' fuq il-prestazzjoni nixtieq nitkellem naqa' fuq il-penalti. Naħseb li kulħadd ras ġara, mela. L-ewwel ħaġa hija pastażata li immaġina inti coach sejra l-press conference għaddej mid-diżastru li għaddej minnu Chelsea bħalissa flimkien mal-coach Maurizio Pochettino, sejra press conference inti u tgħid ejja llum ħammur naqa' relax, mhux ħajbombardjawni, speċi jisma' rbaħna sitta b'xejn, happy days. Imma ovvjament nafu l-mida kif taħdem, sfortunatament il-ħażin bis-sara, it-tajjeb xultant ma tantx jippruvaw dejjem inaħħuh. Ovvja kienu ħajżaqsuh ta' ġifieri ovvjament ma tistax taħrab minnha. Però ħlew 6 minuti u nofs minn 8 minuti isaqsuh fuq il-penalti biss. Metu mill-ewwel kif daħal qallhom ħelilkom jiena għax kien jaf. Ma tix tkun iblaħ. Ġifieri tista' tkun eżatt. M'hemmx għalfejn da kull bniedem normali u jifhem fil-futbol u anke jara l-futbol jaf fil-medja ħa taqbad lek fuq il-ħażin. Imma mill-ewwel laqalhom għandhom ħanilkom jien u bilt miegħu. Però mbagħad x'inħareġ mill-press conference għax ovvjament dak kellhom ħin minn minuti 9 minuti u ħlew nofs il-ħin penalti. X'inħareġ ġurnalista mhux attakka ġifieri qabad jieħta, imma qallu għax miskom tistru, qallu mhux intom, Pochettino qallu ħlejtu press conference issaqsuni biss fuq il-penalti, ma saqsejtunix fuq il-logħba xejn ma saqsuh. Imma insomma dik ovvjament il-medja diżastru, ma rrid naqsam magħkom. Issa kif naħsebha jiena. Din mhux l-ewwel darba li ġrat tal-penalti. Ġrat xi darbit jew erba' għandikom. Jekk ma nisser żball, però ovvjament mhux gravi u forsi ma kinux lok televised bħal biera it-tnejn flaxija fid-disa jara tara d-dinja kollha. Taħil Sterling kien il-penalti mal-Leicester fallih però Tejru Palmer mhux qabad ħadulu. Il-bieraħ li kont naf kif waqa' Palmer qed se jiġri, meċ ovvjament ħakkun gravi jekk ta' għax ma naqrax il-futur. Imma Madueke għadu daqshekk tifel. Għax ħataf l-opportunità, ra l-Palmer mart. Da għadhom kif taħ challenger Madueke u għamisu mhux hu. Qabad il-penalti, qabad il-ballun u mar biex fuq l-ispott u Jackson jimbuttaw il-xurġin medi fl-under 10 jew fl-under 12. Mbagħad Palmer u daħal Gallagher, Caicedo biex iferquhom. Issa mhux ħanejt kull plejer ħażin ta' m'hemmx għaqda u m'hemmx hekk bejn il-plejers għax Modric ma marx jitbassas, Caicedo ma marx jitbassas, Gusto ma marx jitbassas, Gallagher ma marx jitbassas. Dejjem huma tnejn Madueke u Jackson dejjem hekk fejn penalti jippruvaw jagħtuhom aħna. Ma xi ġifieri jekk il-penalti dejker Palmer. Jekk Palmer jgħidlek isma' tieħ inti, iwa tieħ. Issa jiena jien x'kont nagħmel naqlħom dak il-ħin, it-tnejn huma, mhux it-tlieta. Għax Pochettino qal jaqlħom it-tlieta kien għax imbagħad Palmer ovvjament imbutta il-Madueke li xorta ħażin imma ovvjament tifhmu għax isma' speċi għax da isma' f'każ ta' pressure daw il-bieraħ għadu jitbassu ta' għax is-soltu dejjem meta konna minn fuq jew hekk, meta konna ma taħt pressure xejn b'xejn jew 1-1 jew 2-1 jew rridu niskurjaw biex nkunu deċiżivi tu islet Madueke kien taħu kontra l-Pelis. Naħseb Palmer kien qala minn is-ser żball niċċekkja fuqha. Jiġifieri ma mhux erba' b'xejn minn fuq. Ħantiħin, żgur għax pressure hu. Meta ma tkonna taħt pressure dejjem Palmer mar u taħu. Jiġifieri issa mhux ħawa ħaltant fil-coach, però jekk nerġa' tiġri, issa Pochettino qal mhux nerġa' tiġri żgur. Jekk nerġa' tiġri ma nibda ngħidlek fih inti coach bla disciplina. Jiġifieri ma jistax jidhru affarijiet. Nifhem li għadhom tfal dal-plejers għax tfal għadhom tfal. Imma insomma ngħidu naqa' fuq il-logħba. Kellna n-neqsin, kellna Lenzo Disasi, ħareġ Forti Troll l-istess formation tas-soltu, Petrovic, Gusto, Chalobah, Thiago Silva, Cucurella, Enzo, Gallagher, Caicedo, Palmer, Modric, Madueke u Jackson. U mill-ewwel wara 10 minuti krejna attakk. Ħaġa li notajt li meta jilgħab Palmer number 10 u ma jilagħbux Enzo, Gallagher u Caicedo, nkunu aktar free flowing. Attakkajna aktar, kien hemm iktar moviment, konna progressive ħafna. Ma timit hekk tagħmel toħroġ u tikolhom. Ma tix tibża'.
Għaxa ħadibża. Issa veru li mhux mal-Everton hija, mal-Berlu ma' Sheffield. Erbaħna? Ġifieri. Insomma. U mill-ewwel skurjajna ħdimna gowl tajjeb Palmer. Wantu ma' Jackson b'dok Gusto Caicedo u għamel finish tajba. U mbagħad l-istess ħdimna gowl tajjeb it-tieni wieħed Caicedo li kien ġebel fin-nofs. U Modric Rossja xutja Jackson u daħal bil-follow Palmer tnejn b'xejn. U mbagħad għamel kummedja Pickford u għamel hat-trick Palmer. U mbagħad fit qabel ħafna għamel gowl bellezza Jackson. Gowl għala Drogba biex niftehmu. Ġab bil-flashbacks tiegħu. Kellu bżonhom qaru kun kwart ta' Drogba, kwart. U tintemmu għal-ħaf ovvjament. Naħseb l-ewwel logħba li ma bżajx li fit-tieni ħaf is-sorta noġu ħażin għax impossibbli erba' b'xejn fis-sens impossibbli. Affarijiet li ġraw u ma nagħmlu xejn kbir minn dat-tim, imma mhux ħafottuha. U fit-tieni ħaf mhux biex naslhom, ovvjament naqas naqridim ovvja. Li by the way l-Everton ma ħlux żien, xi konna xejn falla sider, Beto, la Stavojta. Ġifieri u anke għafet qabel l-ewwel ħaf, ġifieri bħala display jiena qed best attacking display kienet. Naħseb li kien ta' aħjar kienet kusra differenti. Imma bad fit-tieni ħaf kif qed il-penalti li ġara mhux qed nerġa' nitkellem fuqha. U ovvjament fl-aħħar skorja ħadd pjaċira għal Figilkris dejjem nitfixkel ismu, imma fimtuni għamilet ngħid. Ovvjament intem 6 b'xejn. Daħlu Chukwuemeka flok Madueke, daħal Ben Chilwell, Cesar Casadei għal Figilkris l-iskorja u David Washington da ftit rajni ġifieri kien daħal id-debut tiegħu meta kont hemm kontra Brentford imma żgħir. Ma żartex kemm iskorja ovvjament livell ieħor. Naqleb fuq il-players Petrovic meta kellna bżonnu kien tajjeb, Gusto naħseb kien tajjeb kien ma kien xejki ħafna bdiet lef ħafna l-ballun, imma l-understanding tiegħu ta' Madueke jkun ma tilgħu flimkien inkredibbli, jaqblu ħafna flimkien. Ċalabaħ tajjeb, jisu ħafna ħemmin Badaxxir għalmenu bħalissa, Badaxxir m'għandux rating. Thiago Silva ovvjament għasħajn ċejfu u dejjem eċċellenti. Cucurella naħseb u mid-disappunti. Ma tantx kien, imma ovvjament kif dejjem ngħid li dik Caicedo inkredibbli naħseb wara kulħadd li għalfejn Chelsea bqajna nafsu biex inġibuh. Saret mhux fuq logħba, però l-bieraħ tal-bliet kien ħafna. U Gallagher id-double pivot li kien hemm laqqas qabdu kap tal-Everton nofsi kienu. Caicedo jerbaħ il-ballun Gallagher wara tal-bliet kienu, tal-bliet. U anke t-tieni gol Caicedo kien involut. Gallagher ovvjament ħaqqu proset fuq li ma referra għax captain material u bada jibbuttar madwar kull ġeks għallhom lejja bħal kien Palmer. Li xogħol li għandu jagħmel captain wara kollox, però ma ninsewx li Gallagher għandu 23-24, jekk ma se jeżbal, m'għandux 30 sena, m'għandux dik esperjenza. Modric ukoll diżappunt ma kienx tajjeb, kien involut fit-tieni gol, però badiet lef ħafna l-ballun, isu nieqes mill-konfidenza, bad fit-tieni ħaf aħjar. Ta' pass tajjeb ħafna, minnhom meta qleb il-ground u anke minnhom għamel ġira tajba li ġab il-Palmer waħdu u Palmer m'għamlux, imma l-bqija naħseb u mid-diżappunti. Jackson il-bieraħ top il-full tal-bliet kien il-gol li għamel. Il-bieraħ lab logħba ta' proper number 9. Proper striker il-bieraħ kif għandu jilab striker. Imma il-bqija fimni m'hemmx ħafna xi tgħid u konna dejjem ħafna kif qed l-aqwa attacking display. Imma dejjem dis-sena meta tkun ġira tajba rrid il-ħażin dejjem jirbaħ. Fuq il-coach ifhimni m'hemmx laqqas xi tgħid. Ħadd pjaċir li ħareġ offensiv u ma beżax għal darba. Issa, jekk ħareġ hekk għax Enzo Sospis ma nafx imma mhux se nqsirek għax imbagħad qatt ma ħaqqu proset. Sorry qatt ma ħantih proset jien. Le, l-bieraħ tajjeb u daqshekk ħenżaw meta ħaqqu tiegħu. U l-bieraħ mhux ħabbar rebħa ta' ġifieri xi xorta nemmen li għalija long term Pochettino mhux is-soluzzjoni. Imma l-bieraħ ġibt naqs simpatija lih għax tittifhem ukoll ma xiex qed taħbad wiċċu. Il-plejers hemm noqqas ta' maturità, hemm balla tfal. Xorta nistenna aħjar jekk idħol Europa League ma ngħidx ngħid laħqet ragward. Imma meta tara l-Andrew Davis ma m'għandux xogħol faċli, jiġifieri mill-bqija issa
qegħdin ċaħseb għall-Europa League logħba nieqsa, ovvjament logħba nieqsa Arsenal away. Sorry għandna ma Tottenham home imma nimxu logħba b'logħba aħjar hekk. Għax ma qbdux naraw b'leġer baħna logħba tajba. Issa ovvjament nhar is-Sibt ġew Wembley ma' City, logħba totalment differenti, però għall-inqas ħammorru naqab konfidenza, mhux imbeżżajn. Jien għalija naħseb dak kollu kelli ngħid fuq il-logħba, fuq il-players, il-coach, jiġifieri fuq il-penalty li ġara. Nisperaw ma deġ jissirx u ma temmek nikwaxxini għal-coach li isma' m'għandekx disċiplina, m'għandekx kontroll ta' dressing room. Issa ovvjament nifhem l-affarijiet jistgħu jsiru daw, però dal-livell I'm sorry ma tistax għax li mhix li titfa' il-klabb mhijiex tajba. Infakkarkom li daħ jkun fuq il-YouTube għaw il-video passoltu fuq il-YouTube channel tagħna. U l-video li jmiss il-ħamis video introduction tal-Formula 1 fil-Grand Prix ta' China, kollaborazzjoni ma' Velocity Esports Racing fit-3 il-ħamis li ġej. Jien ħadija dak kollu, nsemmilkom u lejli tajjeb.